Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Fuq il-eżis illum il-Knisja qed tiċċelebra il-festa ta' Santa Marta. Ekku dil-Qudiesa qegħdin noffru għar-Ruħ Doris u Luis de Bono Spiteri. U biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek, mulej ħnina. Int kollok tjieba mal-midinbin, Kristu ħnina. Int avukat tagħna quddiem il-Missier, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, ibnek Ġesu, oġbu li Santa Marta, tilqgħu għandha bil-qalb, bit-talb tagħha tina li naqdu bil-fedeltà lil ħutna kollha fi Kristu, biex inti tilqana għandek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu l-xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla u kull min iħobb u imwielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma arafx lil Alla għax Alla hu imħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina għax Alla bagħat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna lil Alla, imma għax ħabbna u bagħat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Eżis, jekk Alla ħabbna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu l xulxin hu jgħammar fina u mħabbtu ssib il-milja tagħha fina. Bekk nafu li aħna namru fih u hu fina, għax tagħna sem mill-Ispiritu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bagħat lill-Ibnu s-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqa' li Ġesu hu l-Iben ta' Alla, Alla jgħammar fih u hu f'Alla. U aħna arafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Il-kelma tal-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ippruvaw. X'għandu l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien, jinfittix il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jaħsess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej ħini l-bniedem li jistkenn fih. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżgħu mill-mulej għad-disien tiegħu xejn ma jonqsu min jibża minnu, is-setana jiftaqru u jbatu l-ġuħ, min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jimxi warajja jkollu id-dawl tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna lug ġew għand Marta u Marija
biex ivarġuhom minħabba huhom. Kif mela semmet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu, mulej kieku kont hawn hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jien naf li kull ma jint titlob lill-Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha, ħuk jerġa' jqum. Altru Marta, jien naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu, jien hu l-qawmien u l-ħajja, kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix, u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temmnu inti dan? Iva mulej weġbitu, jiena nemmen li inti l-Messija, l-Iben ta' Alla, dak li ġie fid-dinja. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-festa li qegħdin niċċelebraw illum tlaqqana ma' personaġġ ieħor li jgħix qrib ta' Ġesu. Marta u Marija kienu jgħixu f'raħal li kien fi triq nistgħu ngħidu ta' meta Ġesu kien ikun jivvjaġġa Betanja bejn id-dar tiegħu u Ġerusalemm, kienu jiġu minn Ġesu u Ġesu kien iħobb jieqaf għandhom. Nafu li kien hemm Marta, Marija u huwhom Lażru. Hekk episodju minnhom meta dawn iltaqgħu flimkien kien meta Marija għadet tisma' lil Ġesu meta Ġesu mar u d-dixxipli tiegħu wafqu għandhom, u Marta li qegħdin niċċelebraw illum għadet titħabat u tirranġa l-affarijiet għal Ġesu. U gergret ftit. Riedet li kieku oħta Marija tibqa' tgħinha, mhux toqgħod tisma' lil Ġesu biss. U hemmhekk Ġesu jagħmel dak l-istatement tiegħu li Marija għażlet l-aħjar sem, ġifieri l-affarijiet li jibqgħu għall-eternità. Però f'dawn it-tnejn kemm f'Marta u kemm f'Marija aħna nistgħu nilmħu u naraw x'għandna bżonn nagħmlu fil-ħajja tagħna. Fil-ħajja personali tagħna hemm bżonn ta' bilanċ. Hemm bżonn ta' bilanċ bejn l-azzjoni bħalma kienet tagħmel Marta, kienet Marta li qagħdet tirranġa l-affarijiet għal Ġesu, kienet Marta li wara l-miet huwa marret titkellem ma' Ġesu u ħadet l-inizjattiva marret tilqu. U hemm ukoll Marija. Marija li hija aktar kontemplattiva, li hija aktar tirrifletti. Hekk fi żmien dari fil-Knisja kienu jaqsmu dawn it-tnejn jgħidu min għandu l-ħajja attiva, min għandu l-ħajja kontemplattiva. Importanti li f'kull wieħed waħda minna f'kull membru tal-Knisja kemm l-azzjoni u kemm il-kontemplazzjoni jkunu attivi. Jiġifieri hemm bżonn mumenti li naġixxu u hemm bżonn kull wieħed waħda minna li nifqu u nirriflettu ftit. Fl-aħħar mill-aħħar kif kien jagħmel Ġesu. Kien ikollu momenti ta' azzjoni fil-ħajja tiegħu fejn joħroġ jippriedka, jagħmel il-mirakli, u kien hemm momenti oħrajn fejn Ġesu kien joqgħod fi skiet, kien joqgħod jitlob waħdu fuq muntanja. U l-personaġġ ta' Marta li ma nistgħux neħduh waħdu mingħajr Marija ifakkarna f'dawn iż-żewġ aspetti. L-importanza li nieħdu azzjoni f'ġieħ tajjeb u li wkoll nifqu ftit nirriflettu u noqogħdu fil-preżenza ta' Alla. Għalhekk jew illum noqogħdu ftit fi skiet issa u nitolbu l-mulej jagħtina dan il-bilanċ fil-ħajja tagħna. Bilanċ ta' bellazzjoni favur it-tajjeb u l-kontemplazzjoni li fih narfu aktar Alla xirrid minna billi nagħtu każ il-kelma tiegħu li ssir fil-qalb tagħna. U s-sanumu bil-wifqa u resqu talb tagħna lill-Missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti, għall-katekisti biex il-Knisja tkompli tkun dejjem Knisja ta' azzjoni u Knisja ta' kontemplazzjoni.
nitolbu. Resqulek mis-sirħajn ukoll il-ħajja kollha tagħna ta' kull wieħed u waħda hawn preżenti, nitolbu kenna biex dejjem aktar narfu u nfittxu lilek kemm fil-qalb tagħna kif ukoll permezz tal-azzjonijiet skont ir-rieda tiegħek. Nitolbu. Resqulek mis-sirħajn ukoll it-talba tal-pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali ta' dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missiera tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu bi s-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nxandru mulej l-ġubijiet kbar li jint għamilt f'Santa Marta. Fiċ-ċokon tagħna nitolbu l-kobor tiegħek biex kif lilek ogħġbok ix-xhieda ta' mħabbita, hekk ukoll jogħġbok tilqa' is-servizz tagħna għaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem kull imkien irroddulek ħajr f'ibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jint battulna bħala Salvatur u feddej. Magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mlej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej
inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaha fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Roħ, Doris u Luis de Bono Spiteri. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Kelma waħda u ruħi tkun il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema li hu t-tifkir għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu tawulna bimħabba bla qis ikun jiswa s-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' fiħu, il-firxet id-dija, li tixet imħabtek, tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Carmela, mawleħnek sebħajt, sabiex tiġi zuħur